Kif il-ġuri brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia daħal fit-12 il-jum tiegħu ħareġ aktar evidenti kif il-qattila kienu jħossuhom li għandhom poter kbir għaliex warahom kellhom nies ta' saħħa enormi. Dawn id-dettalji komplew joħorġu hekk kif fuq il-pedana tax-xhieda Vince Muscat il-Koħħu kompla jagħti t-testimonjanza tiegħu matul il-jum ta' Tlieta fejn tkellem dwar dak li seħħ kemm qabel il-qtil tal-2017 u l-pjan tal-qtil tal-2015. Fil-fatt il-Koħħu spjega li propju qabel ma ġiet maqtula l-ġurnalista u kien wassal lil George De Giorgio biex jiltaqa' mal-Ministru tal-Ekonomija ta' dak iż-żmien Chris Cardona. Il-Koħħu spjega wkoll li anke ra lil Alfred De Giorgio jaqsam it-triq lejn il-Ministeru ta' Cardona u lejn Kastilja. Fil-qorti preseduta mill-imħallef Edwina Grima, Muscat xedt illi l-pjan oriġinali u li skontu kien jinvolvi l-Chris Cardona u anka l-eks kummissarju tal-Pulizija Michael Kassar kien lest iżda kien jonqos il-ħlas. Tantu hekk illi kien hemm ftehim li ġej mivella kellu jispara l-ġurnalista fl-akkwati tal-Bennina. Skont Muscat dan il-pjan ma seħħx għaliex id-depożitu ta' 50,000 euro ma wasalx. Fil-kontro eżami tagħha l-avukat Gianella De Marco referiet ukoll għall-avukat David Gatt illi skont xhieda preċedenti tal-Koħħu kien jirreferi għal Keith Schembri bħala number 1 ta' Malta. Kif anka rrimarkat dwar il-fatt li l-Koħħu kien xed illi wassal lil Alfred De Giorgio għand Chris Cardona mal-5 darbiet qabel il-qtil. Madankollu fix-xhieda tal-Koħħu ħareġ ukoll kif wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia fl-2017 huwa allegatament wassal lil George De Giorgio għand Chris Cardona. Fix-xhieda l-Koħħu spjega wkoll li tal-maksar ġabu l-bomba l-intużat sabiex inqatlet Caruana Galizia minn sqallija u li kienet magħmula biex toqtol tant illi tpoġġiet fuq ġewwa tal-karozza. Intant dwar id-delitt tal-2017 Vince Muscat ikkonferma l-leaks li kienu qed joħorġu mill-korp u minn Kastilja. Tant illi qabel sar ir-rejd fuq it-tinda tal-patata daw kollha involuti kienu diġà jafu li ġejjin għalihom. Bil-Koħħu jinsisti li kien ilu jaf żgur ġimagħtejn illi se jmorru l-pulizija għalihom. F'dan il-ġuri li ħafna tisejħulu l-ġuri tas-seklu, Jorgen Fenech jinsab akkużat bl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia li finanzja d-delitt bi ħlas ta' 150,000 euro u li ħeġġeġ il-qattila biex jaġixxu malajr. Eżatt wara li l-Labor rebaħ l-elezzjoni tal-2017. Fenech qed iwieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih.